Ma nħossniex komdu illi nibat lill-ibni bir-rota fit-toroq, anzi nieħu. Sostna dan il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Evan Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie mniedi il-pjan fuq il-karta tat-tieni Road Safety Strategy tal-Gvern wara li l-istrateġija li saret fl-2014 fallit bil-kbir. Ma dan id-diskors illi lissen Evan Falzon dwar ir-roti qabel anke il-Ministru ta' Trasport u Traffiku Aron Farrugia. Kif qal tajb ħafna Evan, għandu tifel għandi żewġ tfal. U l-inkwiet tiegħu huwa tiegħi wkoll. Ġifieri jekk tgħid tistaqsini inti komdu bit-tfal tiegħek imur bir-rota l-iskola pereżempju, ngħidlek le, 100% le. Intant, il-Ministru Farrugia insista li hu ma jafx kemm se jonqsu l-imwiet grazzi għal din l-istrateġija l-ġdida. Meta mistoqsi dwar dan il-Ministru spiċċa jistaqsi lil Net News sabiex spiċċa ammetta illi hu mhux espert. Iva hija responsabilità ta' kulħadd. Kull pajjiż kellu il-mira, forsi semmi xi pajjiżi l-aħwa. Le, ma tinsażik jiena. Le, jiena minix l-espert fit-trasport, Ministru, inti l-Ministru. Ma il-Ministru. Din il-mentalità illi kull aċċident li jkun hemm immorru fuq Facebook u ngħidu Ministru inti responsabbli, Gvern inti responsabbli. Ta' mhix sens. Net News staqsa lill-Ministru x'soluzzjoni għandu dwar it-traffiku bit-tweġiba tkun illi il-Gvern mhux se jsolvi l-problema hu. You are part of the problem. Jien għandi karozza, marti għandha karozza, missir għandu karozza, ommi għandha karozza, hija għandu karozza, marti għandha karozza, għandu karozza. U ma parti mill-problema. Ġifieri din il-ngħidu sur Gvern solvilna it-traffic. X'nagħmlu? Fil-waqt li saħaq illi traffiku qawwi jkun fil-għodu biss huwa propona li biex jiġi evitat dan is-servizzi fost oħrajn tal-isptar, skejjel u qrati ma jistgħux jingħataw fl-istess ħin. Imma fil-għodu hija problema kbira. Aħna nixtiequ illi dak il-figura 70,000 nifsħuha. Ġifieri mhux kollha fis-7 fil-għodu jew fit-8 imma jkunu fis-6 fid-9 fl-10. Minħabba servizzi l-pajjiż joffri. Tajjeb, ġifieri minn edukazzjoni kulħadd fl-istess ħin. Mill-outpatients tal-isptar kulħadd fl-istess ħin. Il-rati kulħadd fl-istess ħin. Kulħadd ġej jiġri għall-Belt Valletta. Mistoqsi dwar it-trasport tal-massa jiġifieri tal-metro, Aron Farrugia qal illi l-Gvern għadu ma ddeċidix x'se jagħmel dwarha. Il-pajjiż għadu ma ddeċidix jekk hux ħajamilha jew le. Tajjeb, jiġri rapport huwa serju. Kumpanija tajba ħafna qarrub u magħhom qed niddiskutu u anki ma' oħrajn. The kind of financing which is needed and how to go about it. Jiġifieri il-pajjiż jiflaħ dak il-modell li qed jiġi propost, hemm modelli oħrajn, u dak huwa dak li bħalissa qed indiskutu. Jiena mhux qed nara eternità ta' biex nagħmlu. Ġifieri dana jiena qed nara sa nofs is-sena d-dieħla. Sa nofs is-sena d-dieħla ta' Ġunju ikollna rapporti f'idejna. Fil-waqt li żerżaqa li jekk dan ma jirnexxiex, il-proġett se jerġa' jdur għal tal-linja. Jekk ma jagħmilx imbagħad, il-Gvern irid jara plan B. Tajjeb plan B għandna wkoll illi hemm public transport hemm ħafna affarijiet jista' tagħmel jista' jkun pereżempju tal-linji stess. Matul din il-konferenza sar magħruf ukoll illi sallum il-ġurnata l-Gvern m'għandux dejta uffiċjali biex jara x'qed iwassal għal inċidenti fatali ta' traffiku. Għaldaqstant fi ħsibu li jwaqqaf kummissjoni tas-sigurtà fit-toroq. Fil-waqt li sallum m'hemm l-ebda tagħmir sabiex jiġi stabbilit sewwieq ikunx qiegħed isuq taħt l-influwenza ta' xi tip ta' sustanzi illeċiti, għajr għall-alkoħol.